Glenn der il-ferħ li kienet iħoss bil-merħba li jingħata mal-wasla lura Malta mill-Ġermanja. Jaqbeżu janna lil dawk preżenti, Glenn nesa disappunt li ma kwalifikax għall-finali tal-Eurovision Song Contest għal punt wieħed biss. M'hemmx tagħmel. Imma ħarsu l-qoddim pożittiv ħafna u insomma għalissa bħalissa n-nisa nara, mhux il-punti. Kienet biċċa xogħol diffiċli għall-uffiċjali tas-sigurtà tal-ajruport sabiex iżommu lil folla milli litteralment idawru lil Glenn. Glenn qal li huwa ħaseb li se jsib biss li raba tiegħu fl-ajruport iżda mhux dawk in-nies kollha. Vera ma stennejx. Jiena tħassib il-familjari biss. Imma vera tal-ġen. Għamilt tilti u vera sodisfat ħafna li sibda s-support. Vera, thank you, mill-qalb. Fost dawk li kienu għedin jistennew l-ajruport il-kelb tiegħu, ma li raħ ma setax ma jifraħx bih. Viżibilment emozzjonat, Glenn irringrazzi lil poplu Malti u Awċi għall-appoġġ li tawh. Fl-ewwel semifinali, One Life spiċċat fil-11 post b'54 punt. Punt biss inqas mill-Iżvizzera li għaddiet tal-finali bħala l-10 pajjiż eligibbli. L-Azerbajġan rebħu l-finali tal-Eurovision Song Contest li saret fil-belt Ġermaniża ta' Düsseldorf. Id-duo El Uniki bil-kanzunetta Running Scared ġabu 221 punt sabiex spiċċaw fl-ewwel post. Wara nuqqas ta' diversi snin, l-Italja bil-kanzunetta Madness of Love ta' Rafael Gulazzi spiċċat fit-tieni b'189 punt u fit-tielet post l-Iżvezja Erik Sade bil-kanzunetta Popular fejn kiseb 185 punt.